Merħba, jina Daniela u llum se naqralkom l-istorja Ġazum u l-ġezza tad-deb. Kitba ta' Xavier Pirotta b'adattament ta' Carm Seracino. Fis-salt mbeda ta' Kolċi kienet tgħix prinċipessa sabiħa jisimha Medea. Kienet kapaċi tagħmel is-sħarijiet. In-nies ta' Kolċi ma tantx kienu jafu jgħixu. Medea xtaqet li kienet tgħix x'imkien aħjar. Jum fost l-oħrajn Medea rat ġifen bl-isem ta' Argo dieħel fil-port. Il-kaptan tiegħu kien Ġazum, il-prinċep tal-Greċja. Ġazum kien irnexxielu jeħles lill-baħħara qalbina tiegħu. L-Argonawti minn bosta perikli. Isliem, qal Ġazum vuċi għolja. Ġejna hawn biex insibu t-teżor, il-ġezza tad-deb, u neħduha magħna l-Greċja. Imbagħad it-tiju tiegħi raġel mill-ar ikollu jrott is-sadna lill-missieri li huwa s-sultan bidritt. Il-prinċipessa Medea tbissmet. Din kienet ix-xoqqa f'moxta biex titlaq minn Kolċi. Iżda setet tara ntopp. Missieri s-sultan qatt mu se jħallik tieħu l-ġezza tad-deb, qaltlu. Jemmen li dik iġġibilna xorti. Imma jien nista' ninkom. Medea ħadet lil Ġazum għand missiera. Missier qaltlu, dawn l-irġiel ġew ifittxu l-ġezza tad-deb. Tajjeb ferm qal is-sultan. Iżda ma tħasseb xejn. Kien hemm ħafna qalbenin li ppruvaw jieħdu t-teżor. Kollha spiċċaw mejtin. Trid tiżra dawn iż-żieraħ falqa wara l-palazz tiegħi, ordna s-sultan. Ħa ilqa' u lil Ġazum tefalu borża tal-ġild. Attent, wissietu l-prinċipessa Medea, dawk iż-żieraħ huma snien ta' draguni. Joħroġ x'joħroġ mill-art, itfalu ġebla kbira. Ġazum għamel kif kien ikkmanda s-sultan u xerret is-snien id-draguni madwar l-għalqa. F'daqqa waħda l-art bdiet tirtot. Id-dejn ta' skeletri xirfu mill-ħamrija u Ġazum sapruħu imdawwar minn armata soldati tal-waħx. Ġazum niġġielet kemm felaħ, imma kien hemm wisq skeletri. Imbagħad ftakar fit-twissija ta' Medea. Għadda minn taħt saqajn is-soldati u żgiċċa għal tarf l-għalqa. Refa' ġebla kbira u tefaħħa lejn is-soldati. L-armata tferxet u l-għadam waqa' mal-art. Is-sultan qarra swiċċu meta ra lil Ġazum dieħel fil-palazz mill-ġdid. Issa kien se jkollu jħallih jipprova jieħu l-ġezza tad-deb. Il-kbira du ġej, l-istet Medea, il-ġezza tad-deb hija mħarsa minn serpent li qatt ma jorqod. Is-seħer tiegħi biss jista' jraqqat lis-serpent, żiedet Medea. Lesta nerġa' ngħinek sakemm twedni li teħodni miegħek il-Greċja. Nagħmel dak kollu li tixtieq. Weda Ġazum, tajjeb, meta s-serpent jattakkak, għamillu dil-fjura maġika taħt imnieħru, qaltlu Medea. Ġazum ħal fjura u qalilhom biex iwassluh sas-siġra li magħha kien hemm imdendla l-ġezza tad-deb. Dawra mejt mazzok kien hemm is-serpent ġigantesk. Ġazum tax-xabla tiegħu lil Medea u mexa lejn is-siġra. L-Argonawti kexkxu. Ġazum kien resaq wisq viċin tas-serpent erriedi. Bla għaġla ta' xejn, xejjel il-fjura ta' Medea taħt imnieħer is-serpent. Il-mostru xammem ir-riħa tal-fjura. Minnu fih rasu stabtet mal-art u nsema jonħor. Bir-reqqa kollha Ġazum tela fuq id-dar kollu xhur tas-serpent u ħata fil-ġezza tad-deb. L-Argonawti bdew jgħidu bil-ferħ u telqu jiġru lejn il-port. Mela, taħsbu li Medea rnexxiela tasal sal-Greċja u intom qatt mortu l-Greċja u jekk iva, x'għaġobkom l-aktar?